Din is-sena ma' 18,000 tunnellata ta' materjal ta' kwalità tajba se jiġu riċiklati u ritornati fl-ekonomija. Il-maġġoranza ta' dan hu ħġieġ, kartun, karta, metall u plastik. Bekk, l-2021 se tkun l-iktar sena produttiva għall-Aġenzija fejn jidħol materjal riċiklat. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia waqt żjara fil-faċilità ta' Sant'Antmin f'Witilajn fejn spjega li s-sena li għaddiet il-Waste Service simplifikat u ffukat l-operat tagħha. Bekk irnexxiela tirkupra min-nirien tal-2017. Dan għal il-Ministru u konferma illi l-Gvern qed jaħdem biex iwassal ambjent aħjar lil ġenerazzjonijiet futuri. Huwa bla dubju l-ikbar wieħed sa minn meta twaqfet il-Wayserv fl-2002. Ifisser ukoll illi l-investimenti li għamilna fin-nies imma wkoll fil-makkinarju is-sena l-oħra issa bdew jagħtuna r-riżultati li stennejna. Ifisser ukoll li l-investimenti li qed nagħmlu bl-EcoHive u l-investimenti wkoll fin-nies se jkomplu jtuna n-numri, jtuna l-livelli li aħna immirajna lihom fis-snin li għaddew biex bekk Malta noħduha għal-livelli jmiss. Il-Kap Eżekuttiv tal-Waste Serve Richard Bilocca qal illi dawn il-kisbiet huma biss il-bidu u wieħed jistenna titjib akbar fis-snin illi ġejjin. Dan nuru kif teamwork u determinazzjoni u ħidma jibsa nistgħu nilħu miri importanti li ma' miri ħajwaslu għal titjib fil-ħajja tan-nies għax hekk qegħdin ninvestu f'ambjent aħjar għal ġenerazzjonijiet futuri.